Matul is-sajf li ġej, iż-żona madwar il-kosta meqjusa bħala dog friendly se jiżdiedu għal 16. B'hekk 12 il-bajja f'Malta kif ukoll 4 fil-Gżira u xija se jkunu qed jaraw klieb flimkien mas-sidin tagħhom igawdu s-sajf flimkien ħdejn il-baħar. Il-bajjiet f'Malta huma daħlet ix-Xmajjar, Ramel it-Torri, il-Bajja tal-Imġiebaħ, Ramlet il-Qortin fil-Mellieħa, ir-Ramla ta' Witmusa fiċ-Ċirkewwa, Baħar iċ-Ċak wara l-Isplexxent Fan fin-Naxxar, Tinje Point f'Taslima, il-Bajja tar-Rinella fil-Kalkara, l-Ilsien, iż-Żon Or Point u l-Bajja ta' San Tomas f'Witilajn, Xatt is-Sajjieda f'Marsaxlok u l-Bajja viċin is-Sailing Club f'Birżebbuġa. Intant f'Għawdex il-bajjiet huma dik tal-Qbajjar fiż-Żebbuġ, Ras il-Ħobs, Għajn Sielem, il-Bajja ta' Gorgun fl-Imġar u l-Bajja ta' Dwejra f'San Lawrenz. Dawn il-bajjiet intażlu wara rapport estensiv fuq il-kwalità tal-ilma li jinsab f'dawn iż-żoni, il-bżonn ta' distanza raġonevoli minn żoni tal-hawn preżenti u l-aċċessibilità ta' dawn iż-żoni għall-annimali u s-sidin tagħhom. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refolo elenka numru ta' miżuri li seħħew fl-aħħar snin minn Gvern Laburista favur il-ħarsien tal-annimali. Qal li b'dak li mħabbar illum il-Gvern qed iwettaq wedi elettorali oħra mill-Manifest Malta flimkien, qal li kull waħda minn dawn dejjem saret jew ġiet implementata wara konsultazzjoni u diskussjonijiet mill-partijiet involuti. Dawn il-pet friendly beaches huma importanti għax apparti l-fatt illi l-klib tagħna, il-maħbubin tagħna jituhom l-ispazju fejn jilagħbu min-naħa l-oħra wkoll jżidu iktar interazzjoni bejn min-naħa waħda il-kelb u min-naħa l-oħra il-bniedem. Min-naħa tagħha segretarju parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd spjegat li dan il-Gvern jirrikonoxxi wkoll il-bżonn ta' aktar spazji miftuħa biex id-diversi sidien ikunu jistgħu jieħdu lill-klieb tagħhom u jgawdu l-baħar u l-bajjiet pittoreski tagħha. 16 żona li huma ġeografikament imqasmin madwar il-Gżejjer Maltin sabiex dak li jkun jista' jaċċessa l-bajja l-aktar qrib tad-dar tiegħu. Minn hawnhekk nixtieq nawgura lis-sidien kollha tal-klieb sajf mill-isbaħ.